These church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-ġurnata tajba eżis, nagħtikom merħba l-Ewkaristija, illum fiċ-ċelebrazzjoni tat-tifkira ta' San Anton Abbati li għal-bidu tal-ħajja tiegħu kellu ħafna ġid, però minn dan il-ġid trid tiddisponi kollu minnu biex jagħtih lill-fora. Jew tinarfu ħtiet ħalli kif jixaq niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla intajt il-grazzja lil Sant Anton Abbati biex jaqdik fid-deżert ħajja ta' qdusija kbira. Għamel li aħna bit-talb tiegħu nitalmu niġħdu lil nfusna u nħobbu lilek dejjem u fuq kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David qal lil Sawl: ħadd m'għandu jaqta' qalbu minn dan Goljat. Jien il-qaddej tiegħek immur niġġieled ma' dan il-Filisti. U Sawl wieġeb lil David: Int ma tistax tmur quddiem dan il-Filisti u tiġġieled miegħu għax int għadek żagħżugħ u hu raġel ta' ġlied sa minn żożitu. U David qallu: Il-mulej li ħelisni minn ħalq l-jun u l-ors jeħlisni minn id dan il-Filisti. Wieġeb Sawl: Mur u l-mulej ikun miegħek. David ħal ħatar fidu,
għażel 5 ċaqiet lixxi mill-wied u qegħdhom fil-ħorġa ta' raj li kellu. Ħaw koll żbandola f'idu u qarreb lejn il-Filisti. Il-Filisti resaq lejn David bil-mod u raġel bit-tarka qudiemu. Malli lemmaħ lil David stmellu għax raħ żagħżugħ u ruxxanu sabiħ fis-sura tiegħu. U l-Filistin qal lil David: xi ħsibtni lili, xi kelb biex ħriġt għalija bil-ħatar? U beda jisħet lil David bl-allat tiegħu. U s-sokta jgħid lil David: ejja lejja biex nagħti laħmek li tjur ta' smewiet u lil bejjem tal-art. David wieġeb lill-Filisti: inti ġejt lejja bix-xabla, bil-lanza u bil-vleġġa. Iżda jiena ġejt għalik b'isem il-mulej tal-eżerċiti, Alla tal-armata ta' Iżrael, li jint sfidajt. Illum stess il-mulej għatik fidejja u jien nidorbok, naqtalek rasek minn fuqek u l-ġismek u l-ġisma tal-armata tal-Filistin natijom illum stess li tjur ta' smewiet u l-bejjem tal-art. U kulħadd isir jaf li hemm Alla f'Iżrael. U dan il-kotra taraf li l-mulej ma jsalvax bix-xabla jew bil-lanza għax il-gwerra fidejn il-mulej u llum se jitlaqkom fidejna. Il-Filisti qam u resaq lej David. Malli dan, David mar jaġġel fil-post ta' ġlied jiltaqa' mal-Filisti. Daħħal idu fil-ħorġa, ħa minna ċaqa u għaddaba fl-iżbandola u laqat il-Filisti fi ġbinu. Iċ-ċaqa daħlet fi ġbinu u waqa għal wiċċu fl-art. Hekk David rebaħ lill-Filisti bi żbandola u bċaqa, laqtu u qatlu, bla xabla f'idu. David qabeż fuq il-Filisti u waqaf fuqu, ħadlu x-xabla mill-lant, qatlu u qatalu rasu biha. Malli l-Filistin raw li miet il-bniedem kampjun tagħhom, ħarbu. Il-kelma tal-mulej. Raddu ħar lil Alla. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi li ħarriġ li jdejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Tiba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellis tiegħi, tarka tiegħi fih jien nistken u li rażżan il-popli taħti. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. O Alla, għanja ġdida rrid ninsiġlek, fuq arpa ta' 10 kordi nannilek, int li tagħti r-rebħa lis-slaten li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Ġesu jxandar l-Evanġelu tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' mart u dufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu raġa daħal fis-sinagoga u kien hemm raġel li kellu idu nixfa. U għadu jassulu jekk ifejqux f'jum is-sibt biex ikollhom fuq jixluh. Immu qal lir-raġel li kellu idu nixfa: ejja fin-nofs. Imbagħad staqsa lilhom: x'jiswa li tagħmel nhar ta' sibt, ġid jew deni, issalva ħajja jew toqtolha?
iżdu ma baqgħu sikta. U xeħed ħarsa qalila madwaru fuqhom imnikka tal-aħħar minħabba l-ebbosija ta' qalbhom u qal ir-raġel mittidek. Dak medda u idu reġgħet ġiet f'saħħitha. U l-Fariżej ħarġu minnu fih bdew jiftehmu mal-Erodjani kontra tiegħu biex jeqirduh. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. X'jiswa li tagħmel ġid jew deni? Mhux ovvja tagħmel il-ġid. Hija mistoqsija qawwija ħafna li Ġesu qiegħed jagħmel fis-sinagoga fil-qari li għadna kif smajna. Kien is-Sibt jum li fih ma tista' tagħmel xejn skont il-liġi Ludija. U Ġesu kien konxju li x'kienet tgħid il-liġi ġifieri li ma tista' tagħmel xejn. Raġel fis-sinagoga b'diżabilità fiżika. U għal darba oħra Ġesu jagħmel din il-mistoqsija radikali dakinhar, imma għadu jagħmilha wkoll illum. X'jiswa li tagħmel? Ġid jew deni? Issalva ħajja jew toqtolha. Interessanti illi n-nies fis-sinagoga fosthom il-Fariżej ma weġbux għal din mistoqsija. Baħu sikta. Sikta u skit tagħhom kien skit li ma jikkommettix ruħu. Is-skit tal-Fariżej u n-nies fis-sinagoga kien ifisser ukoll anke ħarba mill-verità. Kien ifisser ukoll anke skit li permezz tiegħu juru li verament tfixklu. Eżis il-mistoqsija li Ġesu għamel dikinhar fis-sinagoga għadu jagħmilha lilna wkoll illum. U ma nistgħux nibqgħu sikta. X'jiswa li tagħmel ġid jew deni? U allura importanti li din il-mistoqsija ma tħallux tfixkilna, ma fil-fatt hekk qed jiġri. Qegħdin nitfixklu, pereżempju, għax qegħdin naqilbu l-affarijiet rashom l-isfel. Illum, sfortunatament qegħdin nitfixklu għaliex il-ġid, it-tajjeb, se ngħidulu ħażin. U l-ħażin se ngħidulu tajjeb. U għalhekk qegħdin nitfixklu. Qegħdin nitfixklu għaliex il-ħajja fil-ġuf u anke l-ħajja li waslet biex tispiċċa illum sirna narawha peace. U għalhekk qegħdin naraw kif neħilsu minnha, għalhekk qegħdin nitfixklu. Il-Vanġelu jgħidilna wkoll Ġesu ta' ħarsa qalila madwaru fuqhom. Xi tfisser din il-ħarsa qalila? Rabja, dwejjaq niket, imma ħasshom nikket għall-aħħar minħabba l-ebbosija ta' qalbhom. Eżis naħseb li l-Vanġelu llum għandu messaġġ importanti x'jagħtina u għalhekk illum nirridu nitolbu ħafna lill-Ispiritu Qaddis ta' Alla biex jgħinna narfu bejn dak li huwa t-ġid u d-deni. U jagħtina l-Ispiritu Qaddis tiegħu biex verament naħdmu ħalli nsalvaw il-ħajja u mhux noqtluha. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' San Anton Abbati li ta' bidu għal ħajja il-bot mid-dinja għal qadi ta' Alla, nitolbu l-grazzja li narfu nużaw tajjeb il-ġid tal-art biex ma nitilfux il-ġid li bqal dejjem. Jaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tallimna kif għandna nfittxu l-ewwel il-ġustizzja u s-saltna tiegħek biex ma jonqosna qatt il-meħtieġ għal ħajja nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Dawal il-fema tas-setanin tal-art biex jarfu jagħmlu użu tajjeb mill-ġid li għandhom ħajġibu l-qoddim dejjem aktar il-qagħda tal-bnedmin tad-dinja li tolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Saħħaħ il-fema ta' dawk li sejjaħ biex jaħallu d-dinja ħajjexu ħajja ta' talb u ta' ċaħda f'rabda sħiħa ta' mħabba ma' ibnek Ġesu biex jibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħhom nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Għat-talb ta' San Anton Abbati nitolbuk mulej sabiex ukoll fil-familji tagħna inkunu kapaċi narfu namlu l-ġid u l-insalvaw il-ħajja nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Għamil ikollna mħabba kbira għat-talb u l-ġabra il-bot mit-taħwit u t-taqlib tad-dinja kollha nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Mulej Alla li tista' kollox, għatina l-grazzja li naqdu b'qalbna kollha u li nħobbuk fuq kollox u qabel kollox bi Kristu Sidna. آمين. Għax fi ġurida tajtna l-ħobs tal-nofrulek, frott tal-art u xoll bniedem li minnu jisir għalina l-ħobs tal-ħajja. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missieri jista' kollox. Jilqa' مولاي من ايديك الساكريفيتشو għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għal tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek qedna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' San Anton Abbati. Għamel li ninħallu mill-irbit tal-art u nistanu bik biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet, jixra nfaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija, int terġa' sejjaħ lil bniedem għal dosija li fija sawartu fil-bidu u ddewqu minn is-saddoni li bihom iż-żejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha, infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex nrajħi bati
ħa il-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitġokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Weta' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Anton Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew il-nasarnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja.
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament tiegħek biex bih nieħdu saħħitna. Għamel li noħorġu dejjem rebbieħa fuq l-qerq kollu tal-għadu kif tajt l-għajnuna lil San Anton Abbati fir-rebħiet kbar li għamel kontra s-seta ta' dlamijiet bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, Missier, l-Eben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulejji. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza
li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana, eħlesenna u jafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' tal-tana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun li bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-eruħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw illum il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-Glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru tal-Glorja. Meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatik. Ikolli tritin kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru tal-Glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatik. Ikolli tritin kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Salve Regina. Slema lik Sultan, tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa ta' matana, slema lik. Lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna. Daw għalejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek li saltnatik. Ikolli tritin kif fis-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin.
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnissa minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex kun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija del Verġini inkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija eret il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Anton Abbati, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-Immazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.